Bejn l-2008 u l-2013 taħt gvern preċedenti kien qed jintilef post tax-xogħol kuljum. Fiċ-ċentru Laburista f'Birkirkara, l-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat tkellem dwar kif inbidlet din is-sitwazzjoni. U f'din is-sena u nofs irnexxielna li kull ġurnata li ilu dan il-gvern persuna aktar qed issib post tax-xogħol li huwa wieħed mill-iktar riżultati importanti li ksibna. Il-Prim Ministru qal li dan il-Moviment irid jirrapreżenta lil dawk kollha li huma biżlin u joħorġu jaħdmu. Irrefera għal dak li qalet il-Kummissjoni Ewropea dwar il-baġit ta' pajjiżna s-sena 2015. Jiena għalija l-fatt illi l-Kummissjoni Ewropea, kontrarju għal dak li għamlet taħt il-gvern ieħor, qed tgħidilna li m'għandniex għalfejn immissu laqqas ċenteżmu wieħed mill-baġit li ppreżentajna hija diġà kisba kbira illi għamel dan il-gvern. Żied jgħid li l-Kummissjoni Ewropea qed tagħmel ċertu mistoqsijiet minħabba li l-baġit f'pajjiżna jiġi ppreżentat f'Novembru u ċertu informazzjoni kienet għadha ma tħabbritx fil-Parlament Malti. Il-Prim Ministru tkellem dwar ir-riformi mħabbra fil-baġit għal benefiċċju ta' persuni b'diżabilità. Fosthom il-miżura li kumpaniji b'aktar minn 20 persuna jridu jkollhom 2% tal-impjegati persuni b'diżabilità. Min mhux lesti jagħmel hekk irid iħallas bil-flus imorru f'Fond Nazzjonali biex ikompli jgħin lill-istess persuni. Ma li kieku ma għamilna xejn aktar f'dan il-budget b'tin il-miżura biss. Dan il-budget kien jikkwalifika bħala wieħed mill-aktar budgets soċjali li qatt ġew ippreżentati fl-istorja riċenti ta' pajjiżna. Din u iżjed miżuri oħra se jwasslu biex il-ġid ikompli jinqasam kif suppost u bejn kulħadd.